Il-Partit Nazzjonalista ma jridx li l-Kummissjoni Elettorali tinvestigah b'rabta mal-iskandlu Pagi PN. Saħansitra rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Kummissjoni Elettorali kitbu lill-President ta' Malta biex iqajmu dubji dwar l-investigazzjoni. L-iskandlu Pagi PN huwa marbut ma' flus li negozjanti kienu qed jgħaddu lill-Partit Nazzjonalista biex iħallas il-pagi uffiċjali għolja biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Minn meta faqqa l-każ il-kap tal-Partit Nazzjonalista nqabad f'sensiera ta' gideb u biex ma jweġibx il-mistoqsijiet qal li hemm investigazzjoni tal-Kummissjoni Elettorali li ma kellux problema biha. Hemm investigazzjoni għaddejja dwar il-Partit Nazzjonalista u dwar il-Partit Laburista quddiem il-Kummissjoni Elettorali, aħna ħaniddefendu il-każ tagħna u m'għandna xejn x'naħbu. Iżda issa Simon Busuttil ma jridx li l-Kummissjoni Elettorali tinvestigah. Fl-ittra il-kummissarji nominati mill-partit qalu li b'din l-investigazzjoni il-Kummissjoni Elettorali ser tikser il-Kostituzzjoni ta' Malta u drittijiet fundamentali tal-bniedem kif jirriżultaw mill-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Saħansitra issa il-Partit Nazzjonalista qed jattakka lill-Kummissjoni Elettorali bil-kap tal-Oppożizzjoni jibdel il-verżjoni. Allura m'hemmx indipendenza vera, il-problema hija istituzzjonali f'dan il-pajjiż, għandna kriżi istituzzjonali għaliex il-gvern mhux qed iħalli l-istituzzjonijiet jiddeċidu u jaħdmu kif imiss. Ara fi żmienna ma kienx hemm. U għall-Oppożizzjoni li qed juri il-Partit Nazzjonalista reaġixxa immedjatament il-Partit Laburista f'konferenzi tal-aħbarijiet fejn il-Partit Laburista innota illi min ma jkollux faham miblul ma jkollux għal xiex jiddejja ikun taħt skrutinju. Il-manuvra ta' Busuttil hija ċara għal il-Ministru Owen Bonnici. Tenna li Busuttil irid jipprova jipposponi u jaħrab il-verità kemm jista' jkun. Simon Busuttil ftit ilu qal li fuq il-każ tad-DB m'għandux jaħbi u se jiddefendi l-każ tiegħu qudiem il-Kummissjoni Elettorali. Issa x'il-Kummissjoni Elettorali ħad tibda tinvestiga, Simon Busuttil qed jattakka u jdawwar il-kanuni fuq il-Kummissjoni Elettorali u qed jgħid li mhijiex tajba. Meta l-Kummissjoni Elettorali hija organu kostituzzjonali b'saħħtu illi ħadet ħsieb tant elezzjoni ġenerali bla problemi. U allura dan juri l-falsità ta' Simon Busuttil illi meta ġie daru mal-ħajt issa qed jerġa' jipprova jattakka l-istituzzjoni ta' pajjiżna. Il-Ministru Bonnici saħaq li din imossa li turi kemmu politikament id-disprat. Minnaħa tiegħu innota d-deputat Laburista Michael Falzon kif Busuttil irid jiddetta min jinvestigah. Mossa li ta' tifhem li l-kap tal-Oppożizzjoni donnu u konvint u stess illi qiegħed fil-ħażin. Il-kwestjoni tal-falsità tispikka b'mod mill-iktar ċar bħalma għandek ukoll il-fatt li għandek double, triple, quadruple standards. Kemm ilhom isiru elezzjonijiet bil-Kostituzzjoni li għandna, dejjem kellna kummissjoni elettorali li tiġi maħtura skont ir-regolu tal-Kostituzzjoni. Dejjem hekk sar. Nista' nitkellem esperjenza personali, żgur ilek dal-aħħar 30 sena u din darba m'għandniex kummissjoni elettorali maħtura b'mod differenti, imma din darba Simon Busuttil jaf li jista' jinqabad f'xi ħaġa, allura qed jattakka n-nomina tagħha. Il-paladin tal-governanza tajba meta ma jilabx iħassar, temmew jgħidu il-kelima Laburisti.